Din is-sena l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta qed tiċċelebra il-5 snin mit-twaqqif tagħha bħala parti mill-legat tal-Valletta 2018, is-sena li fiha kienet il-Belt Kulturali Ewropea. F'konferenza l-aħbarijiet li saret l-erba' u preżenti għaliha kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici tħabbru numru ta' attivitajiet li se jsiru mill-istess aġenzija għal kumplament ta' din is-sena. Fost dawn hemm kunċert li se jfakkar lil Ray Mahoney aktar tard dan ix-xahar u l-Valletta Green Festival li se jsir ix-xahar id-dieħel fejn Pjazza San George terġa' tinbidel fi ġnien mill-isbaħ għad gawdija tal-pubbliku. Fit-22 ta' Ġunju se jritorna għal 5 darba il-Valletta Pageant of the Seas waqt li f'Awwissu se jsir l-avveniment Opera in the Capital. F'Ottubru se jerġa' jsir il-Valletta Local Food Festival u f'Diċembru il-Belt tilbes il-libsa tal-miliet u ċelebrazzjonijiet popolari tal-lejlet l-ewwel tas-sena fi Pjazza San George. Iċ-Chairman tal-VCA Jason Mikallef tenna li l-Aġenzija ikburija li għandha rwol kruċjali fir-ġenerazzjoni tal-Belt Valletta. Fl-aħħar 5 snin, il-kapitali ta' pajjiżna rat fost l-aqwa avvenimenti fuq skala nazzjonali u anke internazzjonali li ħloqna u organizzajna permezz tal-ħaddiema tal-Aġenzija u naturalment dan jawgura biex nibqgħu għaddejjin għas-snin li ġejjin ħalli fil-kapitali tagħna fil-Belt Valletta ir-reġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali tibqa' għaddejja fis-seħħ. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Catherine Tabone spjegat kif il-programm kulturali tal-Aġenzija ivarja minn eżibizzjonijiet ta' arti, kunċerti ta' daqs kbir u medju u avvenimenti oħrajn għall-familja kollha. L-Aġenzija komplit għaddejja diversi avvenimenti f'din il-Belt Kapitali Maltija u nistgħu ngħidu li komplit tirriġenera soċjalment, ekonomikament u kulturalment lill-Belt Kapitali. Il-Ministru Bonnici sostna li dan il-programm kulturali juri bil-fatti kemm il-Gvern qed jimbotta il-prodott u l-identità Maltija f'kull okkażjoni.